Show Off TV and more. Miġjublilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq tas-stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjar tiegħek għal aktar pariri. Tuffieħ Valvenosta, tuffieħ tajjeb u sinċir. Wara nofsinir tajjeb nilqakom għal-programm ieħor Show Off TV and More. Ta' kull nhar ta' tlieta għawwina tjurilna ktieb interessanti x'nistgħu naqraw. Ejjew ftit miegħ ħambor infittex il-lowin u naraw nitkellmu ftit ma' għawwin dwar din il-passjoni li għandu għall-kotba. Allura inti tħobb taqra ħafna, minn dejjem tħobb taqra. Ara biex nkun onest miegħek, meta kont tfal ovvjament kienu eġaluna l-iskola bil-fors naqraw ktieb u ma tantx kont nħuġos naqrawha ħafna drabi kont naqra l-ewwel ftit paġni u l-aħħar ftit paġni imbagħad ta' bejniethom kont nivvintar l-istorja ġieli nqbad. Però mhilux issa ilu insomma naqra Mort Holiday Thailand u sa kemm kont qiegħed l-airport qed nistenna tħan nixtri ktieb. U dan kien l-ewwel ktieb li fil-fatt issuġġerejt waqt Show Off TV biex jaqraw it-telespettaturi dimma anke Soltis Ferrari. Ktieb vera easy biex taqrah u daqrajtu fi żmien erba' tiem ħames tiem sakemm kont qiegħed Thailand u vera bdejt nħuġos nirrilassa naqraw hekk u minn dakinhar l-ewwel vera reġgħet nibtet fija l-passjoni għall-qari. Imma l-kotba li naqra hekk naqa' differenti jiena u vera differenti minn xulxin. Kemm il-ktieb taqra fix-xahar? Fis-sajf naqra naqa' mhux ħażin erba' ħames kotba f'xahar naqrhom, però bħalissa eżempju li jkolli nistudja ħafna scripts għax ovvjament Show Off TV. Kif tistgħu tissopponi huwa kollu skriptjat, nistudja ħafna skripts, inqas ħafna kotba, però nimmissjom hu li ma tantx kollox ħans naqra kotba, ġifieri l-ħadd nipprova għalmenu naqra. Bliema lingwa tħobb jaġir taqra Malti jew Ingliż? Bl-Ingliż l-iktar li nħobb naqra. Għax meta konna tfal ma tantx konna naqraw bil-Malti l-iskola, kont naqra iktar bl-Ingliż u naħseb waqgħet fija li naqra iktar bl-Ingliż ma nafx għalfejn. Però hawn ħafna kotba bil-Malti sbieħ. U tgħidilna li mhu l-iktar favorit tiegħek tip? L-iktar ktieb favorit tiegħi. L-iktar ktieb favorit tiegħi huwa u vera qrajtu malajr u minn qraħ ħajitħaq. Jismu 11 minutes ta' Paolo Coelho. Għax ktieb naqposta. U qrajtu f'lejl wieħed kollu. U jiena nerġa' nasal fl-aħħar ta' programm ieħor Show Off TV and More nirringrazzja lil sponsors tiegħi li kienu Calliope, Pandora, Privé u lil Chevon Camiller prodotti Eva Garden għal makeup. Nitaqa' ma' komada. Show Off TV and More miġjublilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq tas-stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjar tiegħek għal aktar pariri. Tuffieħ Valvenosta, tuffieħ tajjeb u sinċir. Show Off TV and more jirringrazzja lil Pandora, Calliope, JB Stores.